Sa temmek Dominik bil-kanzunetta fakkarni stinnek tiġi hawnhekk. Dejja fuq is-suffan telespettaturi kollha li jogħġbithom il-kanzunetta ta' Dominik fakkarni kontu di taraw in-numru ta' televoting aħna inħeġġukom biex tivvotawla. Kif inti Dominik? Tajba grazzi jiena tajba. Kif inhu għaddej is-sajf somma jew kif kien is-sajf għalik? Is-sajf is-sajf tajjeb is-soltu. Għaddejni insomma f'ximgħod. Tħobb tmur baħar? Le. Xemx onesta ġifieri ddejjaqni ġifieri ħafna. Ma tħobb. So persuna tax-xitwa jiena aktar ġifieri nippreferixxi tkun l-isaj. Dominik, din mhix l-ewwel darba li qed narawk fil-konkors kanzunetta Indipendenza hija tlis-sitt darba u xi. Is-sitt darba se tkun jiena. Kif qed tipprepara liha? Is-soltu ġifieri għajmin fis-sens rehearsals, dejjem nara x'ħanilbes, apparenza ġifieri rehearsals ġifieri. Toħsib tal-apparenza. Is-soltu r-rutina, r-rutina. Ovvjament importanti naħseb jiena. Taħdem normalment taħdem maħutek. Iva, ħafna jiena, ġifieri dejjem ġifieri naraw x'għan nilbsu, x'għan nagħmel fuq il-park, ġifieri. Tista' il-mikrofon tista' tirreferi għandek ieħor qabad miegħek ikun biżejjed dak wera. Tuħsib ħafna. Iva. Tippreparax kulla nistgħu ngħidu nsabu ġimgħa l bogħod, ġifieri bħalhom ġimgħa. Ekku ġimgħa l bogħod ġifieri. X'inhi l-aħħar ħaġa li tagħmel qabel ma tkanta? L-aħħar ħaġa li nagħmel naħseb jiena ngħid talba żgħira. Warm-ups importanti naħseb jiena dak. U mbagħad meta tkun qed tistenna r-riżultat tkun ma' xi ħadd partikolari? Normalment ninqata' kemm xejn għalija waħdi, ġifieri. Ġifieri kemm xejn persuna riservata ġifieri fir-riżultati ġifieri għax jaqbad naqra żgħira. Ovvjament, ovvjament, naħseb jiena kulħadd jagħmel. Normalissima, ma għalhekk qed tinsqasi għax nimmaġina hawn min ikun forsi jippreferi joqgħod mal-familja tiegħu jew mal-ħbieb jew mal-boyfriend. Kun prefer noqt waħdi, persona reservata. Xi proġetti li għandek għal-futur? Proġett, bħalissa m'għandix proġett partikolari li ngħid qed nimmira jew li qed naħseb għalih. Nieħu dejjem il-ħajja ġurnata b'ġurnata, tarġa tarġa, u naraw iktar quddiem il-futur x'issa joffri ovvjament. Ġilli kellek iċ-ċans li tmur barra minn Malta għal xi konkors? Fil-fatt bil-kan ġifieri sifert ħafna mort eżempju l-Italja, l-Ingilterra, Vienna, l-Awstrija. Ġermanja, kien hemm xi esperjenza minnhom hekk li forsi bqajt tiftakar? Reċentament mort festival ġewwa l-Bulgarija, Discovery Fest, u ħadd hemm il-Best Promising Artist, ġifieri kienet ġifieri xi ħaġa ġifieri tunur ħafna. Proset iżgu. Thank you. Awtomatikament mbagħad meta jkollok suċċess hekk tibqa' tiftakarha xi ftit iktar. Ekku. Però xi ħaġa li smajt anke mill-ġimgħat li għaddew, tiskanta l-Maltin meta jmorru barra minn Malta. Ikollu ħafna suċċessi, meta saqsejthom ħan saqsi lilek ukoll. Meta tqabbel lilek innifsek mal-konkorsi,
Il-ġifir konkorsi li jisiru Malta, inti tħalt diversi, differenti, u mal-konkorsi ta' barra. Ġifferenza tara? Il-differenza, nasab jena pers li ikun pajjiż barrani, nasab anka fl-organizzazzjoni ma jagħmlux l-istess, affarijiet li nagħmlu ovvjament ta' Malta. Però bħala kompetizzjoni, nasab jena fl-aħħar mill-aħħar kompetizzjoni tibqa'. Nara differenza, mhux ma narax differenza, però naħseb ukoll naħseb barra Malta naħseb japprezzaw ukoll ħafna naħseb it-talent, naħseb kultant aktar ġbir minn pajjiżna. Barra minn Malta. Ekku, ekku. Jista' jkun dismajta kien insejt nuqali li perxu jam xikantant li għal aħna nħuddu laffajiet ħafna bis-serjet għal għombat ma ta' morru barra isna tibrilla xifti tiktar. Kun raħa ħafna li kiva. Allura jista' jkun illi dak huwa l-każ illi issa ġib iktar rispett. Ekku. Imma meta tara l-organizzazzjoni ta' barra u ta' Malta? Tarom simili, aħna nogħadżaw aħjar minnhom, kif kif tara? Narahom simili, imma naħseb kif qed tajjeb ġifieri minti wkoll. Naħseb pa' Malta neħdu ħafna l-affarijiet b'serjetà. Anka fis-sens bħala minn organizzazzjoni, anka bħala l-park eżempju barra Malta ħobbu jżommu aktar l-affarijiet sempliċi. Anka ġifieri fil-biss tagħhom, fl-għażliet. Ta' kanzunetti l-istili li kantaw, aħna ġifiri mbata aktar. Namlu għavi kbira, t-tani aktar bombastiċi l-affarijiet, namlu maħna l-Malti. Kif ta' li l-ek, nifsek minna 10 sen uħra? Minna 10 sen uħra. Hopu li ġirbi karja ta' kant, ovvijament nifqa u għaddejn, la' unem, ovvijament familja. Nasib ta' knaħse fit-tir. Li kolla familja, ma tkompli għaddeja bil-kant. Asra maġina, nasib vera l-Dominik, ma li ma tbqax kanta, ma maġina. Jifim li naħseb jina break every now and then, naħseb jina kulħat naħseb jina jkun jishtin naħseb. Imma dejjem terġa territorja. Imma dejjem jisek dejjem terġa territorja. Hemm xi kantanti jew kantanta jew xi grupp ta' band li hekk tixtieq tkanta magħhom? Hemm ħafna naħseb li ktar naħseb kantanta naħseb Adele. Hela għaliex nara li ċertu kanzunetti tagħha speċjalment jixirqu għal mat-tip ta' vuċi tiegħi. Adele, Adele tagħti l-aħħar li rajtu minn għalija Londra kienet, taċċew sabiħ ħafna. Jina nawguralek, xe darba jkollok iċċans li tkanta ma' Adele, pero xe ħaġa li għandek iktar fil-qarib issa bħallum ġimgħa l-konkors Independenza. Good luck. Grazie. Hu pjaċir. Grazie. Aħna wasalna fit-tmim ta'.